Minn nhar it-tnejn se jibdew jiġu provduti diversi servizzi tas-saħħa fiċ-Ċentru Reġjonali tas-Saħħa li ġie msemmi għat-tabib magħruf Ċensu Mowran. Dan iċ-ċentru tas-saħħa li se jipprovdi servizzi varji għal martu kundizzjonijiet diversi huwa magħruf ukoll bħala Paula Hub hekk kif jinsab f'raħal ġdid fin-nofsinhar ta' Malta. Iċ-Ċentru Reġjonali tas-Saħħa Ċensu Mowran se jinkorpora l-promozzjoni tas-saħħa u s-servizzi tal-prevenzjoni u trattamenti minuri iżda urġenti li ma jistgħux jiġu trattati mit-tabib tal-familja fi klinika jew fid-dar. Iżda mhumiex ta' skala ta' sptar. F'tal-isptar hemm ukoll żewġ teatri tal-operazzjonijiet hekk kif se jkunu qed isiru wkoll day surgeries. Dan iċ-ċentru reġjonali se jgħin biex tittaffa domanda dejjem tikber għal servizzi tas-saħħa minħabba żieda fil-popolazzjoni u fil-waqt li l-età medja qed tiżdied bin-nies fil-Gżejjer Maltin qed jgħixu ħajja twal. Dan iċ-ċentru huwa l-ewwel ċentru ta' kura sekondarja f'Malta li joffri servizzi speċjalizzati u komplementari fil-waqt li jkun eqreb tal-komunità u jippromuovi s-saħħa aħjar għal kulħadd. Il-bini huwa mibni b'mod li juża l-enerġija b'mod effiċjenti u jinkorpora sistemi sostenibbli bħal panelli fotovoltaiċi u sistemi ta' ġbir tal-ilma tax-xita biex jitnaqqas il-konsum tal-elettriku u tal-ilma. It-tabib Ċensu Mowran kien tabib tal-familja rispettat u magħruf għall kuxjenza soċjali tiegħu. Huwa serva fil-Kabinett bħala Ministru tas-Saħħa u tal-Ambjent fejn ħalla impatt sinifikanti bir-riformi fil-qasam tas-saħħa. Huwa mit fl-2018 fl-età ta' 86 sena.